Kulħadd huwa parti mill-bidla li għandu bżonn dan il-pajjiż u kulħadd għandu jkun parti minn din il-bidla. Għalhekk ejja nkomplu naħdmu jitfid. Kien dan il-qofol tal-messaġġ li wassal il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech meta s-sibt filgħodu indirizza s-sessjoni tal-għeluq wara li saru numru ta' workshops mas-sindki kunsilliera tal-Partit Nazzjonalista. Fil-preżenza tas-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Michael Piccinino, Bernard Grech irringrazzja lill-kunsilliera kollha li b'impenn sħiħ jaħdmu b'risq il-lokalitajiet ta' Malta u Għawdex u appella biex kulħadd jagħmel il-parti tiegħu ħalli verament ikun hemm differenza anke fil-ħidma tal-istess kunsilli lokali. Bernard Grech ħabbar li fil-ġranet li ġejjin il-Partit Nazzjonalista se jkun qed japprova strateġija għall-elezzjonijiet tal-kunsilli lokali. Is-sessjoni tal-ftuħ kienet indirizzata mill-kelliem tal-Oppożizzjoni għall-Kunsilli Lokali Derin Karabot kif ukoll mill-President tal-Kulleġġ Kunsilliera Charles Bonello. Matul in-nofsinhar ta' filgħodu saru 4 workshops differenti fejn matulhom il-kunsilliera tkellmu dwar il-ħidma tagħhom fil-lokalitajiet kif ukoll dwar l-isfidi li ltaqgħu magħhom. Matul il-laqgħa saret diskussjoni dwar dokument Gvern Lokali ta' Vera, dokument li jitfa' aktar dawl fuq il-ħidma tal-Partit Nazzjonalista fih dan il-kunsilli lokali, hekk kif il-partit minn dejjem kellu għal qalbu l-ħidma fil-lokalità, fosthom il-bżonn li jkun hemm iktar infurzar lokali anke fid-dawl ta' nuqqas ta' sigurtà li dejjem qed tikber fit-toroq ta' pajjiżna. Matul dawn il-workshops kienet diskussa wkoll il-preparazzjoni li qed issir għall-elezzjonijiet tal-Kunsilli Lokali li se jsiru fl-ewwel nofs tas-sena d-dieħla, fejn il-partit bħalissa għaddej b'ħidma sabiex jagħżel l-aħjar kandidati li se jirrappreżentaw bl-aħjar mod lir-residenti fil-lokalitajiet kemm f'Malta kif ukoll f'Għawdex.